Mingħajr paċi ma jistax ikun hemm stabbiltà u mingħajr stabbiltà ma jistax ikun hemm prosperità. Għaldaqstant huwa obbligu morali tagħna llum li naħdmu biex tissolva l-problema tal-immigrazzjoni irregolari. Dan il-qofol tal-messaġġ tal-Prim Ministru Joseph Muscat f'Pariġi f'laqgħa tal-United Nations University u l-UNESCO dwar l-immigrazzjoni, fejn tkellem ukoll dwar l-aħħar żviluppi dwar din it-tema. Sa issa l-Ewropa ma tantx sarfet fatti u fil-verità s-sitwazzjoni ġiet ittakeljata mill-Italja bl-għajnuna żgħira kemm iżgħira ma' sinifikanti ta' Malta. X'aħna qed nagħtu l-assets kollha tagħna militari biex insalvaw il-ħajjiet. Wieħed jittama issa li qed jintqal li ħajjiżdiedu l-isforzi u anke l-bieraħ il-Viċi President Frans Timmermans qal li m'għandniex nibqgħu nitkellmu dwar Mare Nostrum missa Ewropa Nostra, irid jibda wieħed jitkellem nittamaw li issa dal-kliem jissarraf fatti. Fl-appell tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li l-istess libertajiet li ngawdu aħna ta' kuljum iridu jsiru r-realtà wkoll għan-nies tal-Libja, l-Iraq, is-Sirja u pajjiżi oħra li qed ibatu minħabba konflitti. Joseph Muscat qal li neħtieġu soluzzjonijiet ġodda għall problemi tal-lum iktar u iktar minħabba l-eskalazzjoni ta' vjolenza u estremiżmu. Saħaq però li din mhijiex sempliċement kwistjoni ta' flus biss. Dwar il-Libja żied jgħid li b'konfini ma' 6 pajjiżi u taqlib politiku u soċjali li tinsab fih illum din toffri sfidi kbar fl-immigrazzjoni. Saħaq li ma jistax ikollna stat fallut wara bibna u jekk verament iridu naraw il-paċi fil-Libja irid jissaħħaħ id-dialogu b'enfasi fuq id-drittijiet tal-bniedem. Saħaq li Malta se tibqa' tappoġġja l-isforzi tan-Nazzjonijiet Magħquda u saħaq li bidliet jistgħu jseħħu biss minn proċess politiku li jwassal għal gvern komuni. Jemmen però li biex ikun suċċess dan għandu jkun proċess mill-Libjani u għall-Libjani. Qal li minkejja li s-sejħa tinstema' meta jiġi l-mument biex ikunu kommessi r-riżorsi dawn qatt ma jkunu biżżejjed. U għatemm id-diskors tiegħu billi saħaq li rridu niżguraw li r-realtà ħarxa tal-lum issir xi ħaġa tal-passat u nilqgħu fostna żmien ta' iktar stabbiltà, prosperità u paċi.